bħala rappreżentant tal-ħaddiem. Il-kors jgħinna ħafna ġenni nifhem x'inhu industrial relations, kif niddiskuti mal-management, ħaddiema xi jridu, kif wassal il-messaġġ tagħhom. Kors interessanti ħafna u nissuġġerih għal min interessat li jgħin il-ħaddieħor ukoll għax bażikament nkunu qegħdin ngħinu. Huwa interessanti ħafna u ta' għajnuna kbira. Temmen inti li daw it-tip ta' korsijiet, anka t-tip ta' xogħol ta' shop steward huwa importanti fis-soċjetà u fil-post ta' xogħol forsi tiegħek u kif ukoll ġenerali? Ħafna. Ma nistax ma nemminx li għadċi darba tispiċċa ir-rwol ta' shop steward. Fil-ħajja tal-lum, fl-industrija ħin kollu tiżviluppa, ħaddiema jinbidlulhom l-affarijiet. Ix-rol tal-shop steward huwa interessanti ħafna u naħseb li hija mill-lokali wkoll. Jkollhom in-knowledge huma l-iktar li jkunu jafu x'inhu huma jagħmlu. Jkunu jifhmu x-naħa tal-management u n-naħa tal-ħaddiema. Huma jkunu qegħdin jisom fin-nofs biex iwasslu l-messaġġ tal-ħaddiem lej il-management.